Il-membru tal-Parlament Ewropew David Casa u Manuel Delija, l-eks segretarju privat ta' Ostingat, iffinanzjaw lil Marija Efimova din ir-Russa li l-inkjesta ta' Igrant li fiha 1500 paġna tgħid li għandhom jittieħdu passi kontra tagħha minħabba kalunja. Kien ir-raġel tagħha li żvela dan. Nixtieq nirringrazzja personalment lil Mr. Casa, lil Manuel Delija, għax meta Marija kienet fil-ħabs u jien kont waħdi appoġġjawni mhux biss emozjonalment imma wkoll finanzjarjament, qal ir-raġel ta' Efimova li fis-snin li għaddew kellu wkoll każi oħra mal-ġustizzja minħabba l-gideb tagħha. Fil-fatt il-pubblikazzjoni tal-inkjesta Igrant mod sħiħ kompli turi kemm il-verżjonijiet ta' Efimova ma kinux kredibbli. Saħansitra Efimova, Defni Caruana Galizia u Pier Portelli spiċċaw igidbu lil xulxin hekk kif joħroġ b'mod evidenti minn mijiet ta' paġni ta' analiżi. Sigħat wara li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija pubblika din l-inkjesta, Marija Efimova tkellmet ma' David Take. Hawn Efimova reġgħet għamlet dikjarazzjonijiet li jmeru dak li diġà xedet qabel u qalet li issa trid status ta' whistleblower. Għax ma nstabx dak li gidbet fuq huwi, issa Efimova qiegħda tgħid li l-inkjesta maġisterjali ma kellix biżżejjed riżorsi. Din kienet l-ikbar inkjesta maġisterjali fl-istorja ta' pajjiżna bl-involviment tal-Pulizija u esperti internazzjonali. Mal-Maġistrat Marija Efimova qalet li m'għandix dokumenti, iżda issa qed tgħid li għandha d-dokumenti. Bl-għajnuna ta' David Take li tul l-intervista beda jagħmel sforz biex ipoġġila l-kliem f'ħalqa f'dak li der diskors ippjanat, hi qalet li ma tatx id-dokumenti lill-Maġistrat għax ma kellix stat ta' whistleblower u għalhekk beżet. F'dan il-każ li l-Maġistrat id-dokumenti tagħhom Pier Portelli u l-analiżi b'esperti internazzjonali uriet li kienu folots. Fl-eqqel tal-frame-up Igrant, Pier Portelli u Marija Efimova ħadmu id fit, tant li Efimova tat intervisti esklusivi lil Pier Portelli. Din id-darba intervista David Take u attakkat kull min ma qabilx magħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.